X'għandna ħbieb, għadha kemm intemm il-Grand Prix tal-Baħrejn u ejja ħalli nibdew naqra b'affarijiet li naħseb ħaqhom iżjed il-prijorità mill-affarijiet li niddiskutu s-soltu. Mela, parentesi żgħira, l-video qed jiġi rikordjat eżatt fit-tmiem il-Grand Prix tal-Baħrejn għal daqstant hekk kien hemm xi aġġornamenti bejn il-ħin tal-irrekordjar u il-ħin li dan il-video ħareġ, ovvjament mhux se jkunu magħrufa. L-inċident ta' Roman Grosjean. Illum naħseb kienet dimostrazzjoni oħra ta' kemm il-Formula wieħed saret sikura minn dik li forsi kienet fi żminijiet oħrajn fosthom anke żmien li tant niftaħar bih jien ta' snin 80. Guys, dak kien inċident vera jkrah ta' Grosjean biex nkun onest, fakkarni ħafna fl-inċident li kellu Gerhard Berger fl-1989 ġewwa Imola, meta anki dikinhar il-karozza tiegħu saret vampanar u bħalma ġara llum u ovvjament kellha taqa' fit-tiġrija biex jirranġaw il-barrieri ta' sigurtà eċetera eċetera. Proset il-FIA għaliex u grazzi l-FIA li s-sewwieqa llum qegħdin iżjed siguri. Grosjean mar l-isptar u kemm għandu xi ftit ħruq jidher li għall-inqas kollox sew minn inċident li seta mar lwar. Jiġifieri grazzi lill-FIA li għall-inqas issa qegħdin insuqu f'ambjenti siguri anke forsi ġieli dawn l-istess ambjenti ikunu kritikati. Kien inċident ikreh ħafna. Kif għedna, karozza nqasmet fit-tnejn li jixxukjat naħseb id-dilettanti kollha tal-Formula wieħed aħna li konna qed insegwu appuntu dina t-tiġrija kif ukoll anki l-istess sewwieqa u nies li kien hemm fil-pedok, mekkaniċi, ġurnalisti li prattikament kollha konna f'stat ta' xokk għall gravità u l-impatt ta' l-inċident illi nerġa' ngħid għall-inqas ħalla lil Grosjean f'siktu qiegħed l-isptar għal xi aċċertamenti wieħed jittama illi jekk forsi jitlef it-tiġrija li jmiss tal-ġimgħa d-dieħla għall-inqas narawh f'Abu Dhabi, imma minn kif qed nara l-affarijiet wisq qed nibża li jista' jkun season barra u dak kien kollox li rajna minn naħa ta' Roman Grosjean fil-Formula wieħed. Mela, sorvelajna dak l-inċident u nibdew nitkellmu ftit fuq it-tellieqa bħas-soltu Hamilton ħarab, Verstappen it-tieni, imma it-tiġrija kienet se tispiċċa kulħadd kien min għalih illi Sergio Perez kien se jġib it-tieni podju konsekuttiv fuq ir-Racing Point, tliet lebs mit-tmiem u f'daqqa waħda naraw il-magna tal-Mercedes tibda tinħaraq, tibda tagħmel il-barbecues u Sergio Perez ikollu jieqaf bil-mod u it-tielet post appuntu spiċċa Alexander Albon illi ta' ftit nifs ukoll il-karriera tiegħu u forsi biex anki b'xi mod għalkemm nemmel iċ-ċansijiet huma remoti ħafna jżomm dak it-tieni siġġu tar Red Bull. U wara Albon Lando Norris ir-raba', Carlos Sainz il-ħames u l-McLaren nerġgħu nitilgħu fit-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi u meta tfadal biż-żewġ tiġrijiet issa għandna vantaġġ enormi u meta ngħid enormi jifhmuni 17-il punt bejna u Racing Point għaliex Stroll kien involut f'inċident ikrah ieħor fil-bidu tat-tluq fit-tluq tat-tieni tiġrija meta l-karozza nqelbet rasa isfel wara inċident li kellu ma' dan il-kivatta l-Alfa Tauri. Għamilna pass importanti lejn it-tielet post tal-kampjonat tal-kostrutturi ħbib tiegħi u għal dawk kollha li qed jgħidu imma intom ħadtu dak il-vantaġġ il għaliex waqfet il-karozza ta' Perez fl-aħħar. Tridu tkunu tafu x'inhi risposta?
se nikwota lill-kbir Luca Mastrangelo, żbatte kazz għaliex kieku l-inċident ġara lilna ma kontux ħatejdu tagħmlu dal-funerali, qed ngħidu mod speċjali għal haters tal-McLaren. Fi kliem ieħor żbatte kazz, il-McLaren issa tlajna t-tielet, għandna 17 punt vantaġġ, bravo Carlos u bravo Lando, issa ejja ħalli nżommu dal-vantaġġ għal minnu nippruvaw namministraw għal xatfadal żewġ tiġrijiet li mhux se jkunu faċli assolutament xejn. Biss ejja ngawdu l-mument, ejja ngawdu din it-tiġrija il għaliex jekk jirnexxielna anki kawża ta' dan l-inċident nispiċċaw it-tielet se nkunu għamilna pass enormi u nkunu lħaqna l-objettiv staġjonali li nispiċċaw għall-inqas mhux tal-li nilħqu anzi għax nkunu spiċċjana fir-raba post tal-Grand Prix tal-Kostrutturi, iżda wkoll għax nkunu tejjibna r-riżultat tas-sena l-oħra u spiċċajna t-tielet. Biss dan huwa l-appell li nagħmel l-isħab il-partitari tal-McLaren, saqajna mal-art għax għatfadal ħafna qabel ma nkantaw vittorja, il-gawdu il-riżultat tal-bieraħ, għaliex intom ovvjament qegħdin taraw il-video l-għada li ġi rikordjat, imma l-aħħar ftit u nkunu nistgħu ngħidu li għamilna impreża oħra. Parentesi żgħira, Sainz kellu tiġrija tajba ħafna, kien niftakru li kien il-15, spiċċa l-5, għamel diversi manuvri ta' qbis li joġbuna ħafna fosthom dik il-manuvra fuq Charles Leclerc tal-Ferrari, ikolli nammetti li meta nara McLaren taqbes lil Ferrari, ovvjament xi ftit ta' pjaċir nieħu, skużawni t-tifosi li qed taraw dan il-video ma ovvjament li tara l-karozza tiegħek taqbes karozza tar-rivali storiċi tiegħek hija xi ħaġa ta' godiment. Għaldaqstant bravi McLaren u ejja ħankomplu nibnu ħalli nagħlqu dina l-missjoni li għandna f'da żewġ tiġrijiet. Wara iż-żewġ sewwa tal-McLaren kellna il-Pierre Gasly li ġab 6 post tajjeb fuq ma tix toħroġ bħalissa l-Alfa Tauri, skużawni, fuq Alfa Tauri, Gasly spiċċa 6 u wara ġidan Ricciardo 7, Valtteri Bottas 8, fuq Bottas se nitkellem ukoll minn ftit ieħor, Ocon id-9 fuq Renault u Leclerc l-10. Bottas li issa mhux talli tilef il-kampjonat talli qed jirriskja li jitlef it-tieni post il għaliex issa d-distak bejn Verstappen u Bottas huwa ta' 8 punti biss. 203 għal-Valtteri u 192 appuntu huma 9 għal-Max. Jekk Bottas ma jispiċċax għall-inqas it-tieni ikun falla bil-kbir dan l-istaġun fil-fema tiegħi il għaliex minn Bottas jistenna li ikun viċin jew jisfida l-Hamilton. Issa Hamilton nafu li hu klassi għalih imma l-inqas nippretendi li jiġi t-tieni komdu mhux li iħalli lil Verstappen li kważi jaqbżu. L-azzjoni issa tmur għaċ-ċirkwit il-ġdid tal-Bahrejn li ta' Sakir ukoll layout ieħor li fuq ħanitkellmu nhar l-erbgħa fuq il-website, però nerġa' nagħmel appell lil sħabi tal-McLaren 17 punt vantaġġ ejja nżommu saqajna mal-art xatfadal ħafna u jibqgħu ċerti li nhar il-ħadd ir-Racing Point se joħorġu all out biex jippruvaw naqsu d-distak mingħajr ma ninsew it-teddida Renault. Inkitbu fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna ta' YouTube li huwa dan li qegħdin segwu minnu dan il-video log għal iżjed minn dawn il-videos. Infakkarkom li għada fit-tmiem il-logħba Borussia Mönchengladbach Inter ikollna il-video log ta' analiżi fuq din il-logħba, klik. Segwu wkoll il-paġni tagħna ta' Facebook fejn minn hemm ukoll ikolkom il-diversi links li jkollna għas-sit uffiċjali tagħna antonellosportsblog.wordpress.com fejn hemmhekk aħna mbagħad ser nkunu qegħdin ngħaddulkom l-aħħar aħbarijiet li rigwadaw il-futbol, il-Formula 1, id-darts tal-waqt ukoll jibda l-kampjonat mondjali tad-darts, għaldaqstant klik hemmhekk ukoll. Illajkjaw ukoll il-paġni tal-kollaboraturi tagħna Velocity Esports Racing, il-lejla wkoll ħajkun għall-Grand Prix ta' Monte Carlo, kif ukoll il-sit uffiċjali tajjeb tal daw kollha li jixtiequ jilagħbu bl-aħjar kwoti
b'mod responsabbli. Kif testu minn dan kollu, għamlu li xjaten tridu. Il-kumplament tas-serata tajba ħbieb u parti tal-McLaren issa għandna l-vantaġġ nisperaw li jinżommuh. Ħudu ħsieb